L-Aġenzija tal-Kreditu Moody'S ikkonfermat ir-rating ta' pajjiżna fil-livell ta' A3 bi prospetti pożittivi. Fl-aħħar analiżi tagħha tal-ekonomija Maltija, l-ekonomisti tal-Aġenzija tal-Kreditu rrimarkaw il-progress ta' Malta biex tnaqqas id-dejn, tant li qed bassar li fis-sentejn li ġejjin se jkompli jonqos taħt il-50% meta mqabbel mal-prodott domestiku gross. L-Aġenzija qalet li r-rating ta' pajjiżna jista' jkompli jitjieb f'każ li Malta tkompli tejjeb il-qagħda finanzjarja tagħha. L-ekonomisti ta' Moody's josservaw ukoll kif it-tkabbir ekonomiku b'saħħtu ta' Malta fl-aħħar 5 snin u t-tisħiħ tal-finanzi pubbliċi waslu sabiex pajjiżna jibda jagħmel surplus flok deficit. Waqt li jinnota ċ-ċokon ta' Malta u r-riski li ġib magħha ekonomija miftuħa bħal ta' pajjiżna, l-Aġenzija qalet li Malta tinsab f'qagħda tajba li tilqa' għalihom minħabba livell għoli ta' kompetittività u livell għoli ta' ġid. Moody's taraf ukoll li l-isforzi li għamlet Malta biex issaħħaħ il-qagħda finanzjarja tagħha qegħdin jagħtu l-frott tagħhom kif is-surplus ta' pajjiżna mistenni jkun madwar 2.5% matul din is-sena u s-sena d-dieħla. Jirrimarka wkoll li s-surplus ta' 3.9% li reġistrat Malta matul l-2017 kien ħafna aħjar minn dak imbassar fil-programm ta' stabilità. Għalli dan kien riżultat ta' dħul akbar minn dak mistenni fis-sfond ta' tkabbir ekonomiku b'saħħtu. Ingħati li dan il-fattur flimkien ma' tkabbir ekonomiku b'saħħtu mistenni jkompli jnaqqas id-dejn ta' pajjiżna meta mqabbel mal-prodott domestiku gross. Tajt li fl-ewwel kwart tas-sena Malta kellha tkabbir ekonomiku ta' 4.4% u għalkemm ftit anqas meta mqabbel mal-2017 dan se jibqa' b'saħħtu b'5.3% fl-2018 u 4.9% fl-2019. Fl-istess waqt innota bosta fatturi li mistenni waslu għal dan it-tkabbir fosthom l-investiment fl-infrastruttura tal-pajjiż, iż-żieda fil-konsum privat u żieda fil-wasliet tat-turisti f'Malta. L-Aġenzija tqis ukoll li r-riskju mis-settur bankarju huwa baxx imsejjes fuq id-daqs relattiv tas-settur fl-ekonomija u s-saħħa finanzjarja tal-istituzzjonijiet finanzjarji Maltin fost oħrajn. L-ekonomisti qalu li minkejja r-restrizzjonijiet tas-suq tax-xogħol f'Malta, pajjiżna baqa' kompetittiv biż-żieda fil-ħaddiema barranin u żieda fil-parteċipazzjoni tan-nisa fis-suq tax-xogħol. Ir-rapport jinnota wkoll l-inkjesta li saret mill-Maġistrat Aaron Bugeja dwar il-kumpanija li xejnet għal kollox l-allegazzjonijiet tal-blogger Daphne Caruana Galizia. Tajt li din l-allegazzjoni ħolqot kontroversja politika kbira f'Malta tant li l-Prim Ministru kien wiegħed li jirriżenja f'każ li ssib li ċkien ħiel ta' verità fl-akkużi li saru. Akkużi li rriżultaw li kienu frame-up fil-konfront tal-Prim Ministru u Marzu.